B'investiment ta' €1,800,000 iffinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali tlestiet ir-rinnovazzjoni tat-Teatru Manwell. Din kienet l-ewwel darba f'ħafna snin li sar investiment bħal dan biex teatri joffri spazju aħjar mhux biss għall-artisti iżda b'mod speċjali għall-udjenza. Din kienet l-ikbar injezzjoni kapitali li saret fl-aħħar żminijiet biex l-esperjenza f'dan it-teatru li mhux biss huwa mfittex minn bosta Maltin iżda anke minn mijiet ta' turisti tittejjeb f'livelli bla preċedent. Rinnovazzjoni li kienet tikkonsisti f'xogħol infrastrutturali kbir. Bit-teatru ingħalaq f'April biex setgħu jitħejjew il-preparamenti li skattaw il-ħidma infrastrutturali f'Lulju. Ħidma li se twassal biex għall-ewwel darba it-teatru jkun jista' jintuża matul is-sena kollha. Kif tiġi introdotta sistema ta' ventilazzjoni u akklimatizzazzjoni fit-teatru, kif spjega iċ-chairman tat-teatru, Dr. Michael Grech. Introduċejna l-acclimatization, jiġifieri t-teatru llum ma klimatizzat. Aħna kellna sitwazzjoni qabel fejn fix-xitwa, it-teatru kien kisa silġ u fis-sajf ma tistax tidħol fih 40 grad. Illum permezz ta' dis-sistema tal-acclimatization aħna nistgħu nikkontrollaw it-temperatura u bekk għandna staġun intier. B'din kienet biss parti waħda mir-rinnovazzjoni li saret. Dan kif fost oħrajn saret dik li tissejjaħ Induction Loop System għal min nieqes mis-smieħ u siġijiet ġodda. Dr. Michael Grech spjega wkoll li permezz ta' ħidma li saret l-udjenza se jkollha esperjenza ferm aħjar f'dan it-teatru. Lajna l-art u ir-rejkjajnija ġifieri tajnija pendenza bekk in-nies jistgħu jaraw dak li jkunu wara jkunu jistgħu jaraw aħjar il-palk. Biddilna is-siġġijiet fil-platea u neħejna l-ajl fin-nofs u rġajna introduċejna kif kienu oriġinarjament żewġ ajls fil-ġnub. U l-siġġiet ħajkunu graded biex inti ma jkollokx xi ħadd eżatt quddiemek, jiġifieri min qiegħed fuq fil-platea ħajkun jista' jara il-palk aħjar. Upgrade jajna wkoll is-siġġijiet fil-palketti tas-sularijiet ta' fuq biex dak li qegħdin fuq wara wkoll għandhom issa banketti iktar ogħla. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici sostna li b'dan l-investiment in-nies se jersqu aktar viċin il-kultura, kultura li se tkun apprezzata aktar. Filwaqt li ringrazzi lil ħaddiema li ħadmu lejl u nar biex il-proġett jitlesta b'suċċess u għatenna li dan il-proġett mhux biss se tkun qed tgawdi minnu l-ġenerazzjoni tal-preżent iżda anke tal-futur. Il-teatru huwa l-iktar teatru antik fid-dinja li għadu jiffunzjona, li għadu jaħdem, li għadu jagħmel produzzjonijiet u tajna investiment ta' €1.8 miljun li huwa l-akbar fl-istorja ta' dan it-teatru. Xi ħadd qalli li probabbilment mis-seklu 18 law qatt mara dan it-tip ta' restaw li sar f'dan it-teatru. Dan huwa importanti għalina biex nagħmlu legat b'saħħtu ħalli wliedna jirtu teatru, proġett artistiku, post artistiku aħjar milli rċevejna aħna. U din hija xi ħaġa kruċjali importanti ħafna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018 Deo De Battista spjega li hemm il-ħsieb li triq it-Teatru Antik fil-Belt Kapitali fejn wieħed isib it-Teatru Manwell issa issir żona pedonali. Da fil-waqt li tenna li dan il-proġett se jkun qed jagħti l-frott tiegħu mod speċjali mal-bidu tas-sena 2018 meta il-Belt Valletta se tiġi kkurunata bħala il-Belt Kapitali Ewropea.